L-Aġenzija SET għatat rikonoxximent lil 13 persuna li temmew b'suċċess il-programmi ta' riabilitazzjoni tagħha u li llum qed jgħixu ħajja ħilsa minn kull forma ta' dipendenza. Iċ-ċerimonja taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono servit ukoll biex jingħata ġieħ lill-familji u lill-entitajiet li appoġġjaw lill-gradwati tul il-vjaġġ tagħhom. Matul iċ-ċerimonja ġie enfasizzat li din il-gradwazzjoni mhux biss ċelebrazzjoni ta' suċċess personali, iżda wkoll ta' tama, bidla u sodisfazzjon għal dawk kollha involuti f'dan il-vjaġġ. Għalina tfisser mhux ħafna ma kollox il-fatt li dak ix-xogħol kollu mill-professjonisti u l-ħaddiema ta' seta' isarraf f'suċċess għal ħajja ġdida ta' dawn in-nies għalina hija imprezzabbli u hija importanti ħafna x'tagħti boost lil ħaddiema biex jibqgħu dejjem ħarsu l qudiem. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grishti sostna li meta jkun hemm ħidma f'tim u impenn minn kulħadd il-persuni li jkunu qed jirkupraw jistgħu jiksbu riżultati aktar aħjar. Li hemm sabiħ darba huwa illi għandna numru żgħir tnejn tlieta illi bdew il-programm forma residenzjali u mbagħad komplew barra fil-komunità. Dawn in-nies temmow il-fażi residenzjali qabel il-Phase 3 imma komplow iżommu kuntatt regolari, support kontinwu mill-Addictions Community Team u permezz tek temmu il-programm u llum jinsabu clean, baqgħu clean, qegħdin f'impjeg u allura qegħdin lura jiffunzjonaw kif suppost fis-soċjetà. Bl-istess ħsieb il-gradwati li jingħataw dan ir-rikonoxximent. They have been absolutely amazing. I've got my life back. I've been sober for 26 months, so yeah, the people that do take, that have got an addiction, that they're not down and outs, they are human beings and everybody needs help. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono deskrivit il-gradwazzjoni bħala ċelebrazzjoni ta' bidla u bidu ġdid. Hija faħret lil gradwati għal kuraġġ u determinazzjoni fil-waqt li ħeġġithom ikomplu jimxu l qudiem fiduċja fil-futur. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon enfasizza li s-suċċess ta' pajjiż ma jitkejjilx biss mill-ekonomija tiegħu, iżda wkoll minn kemm jieħu ħsieb lill-aktar persuni vulnerabbli.